Taħt ġurament u dim il-Maġistrat Claire Staffrad Zammit, numru ta' uffiċjali ta' detenzjoni ċaħdu illi waqt l-irvelijiet ta' 16 ta' Awwissu ġew sparati bullets tal-lastku. Huma kienu qegħdin jiġdu fl-istadju tal-ġbir ta' provi fil-kumpilazzjoni li għaddejjin 23 immigranti regolari residenti fiċ-ċentru ta' Ħalsafi akkużati illi qajmu l-irvelijiet ta' 15 ilu. Ix-xhieda tal-uffiċjali ta' ġurament qajmet diversi mistoqsijiet fid-dawl ta' dak li kien itqal mill-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern ftit jiem biss wara l-irvelijiet. Madi Times nhar 22 ta' Awwissu Carmine Sulbonici konferma li waqt l-irvelijiet is-soldati sparaw tiri ta' bullets tal-lastku magħrufa bħala battering rounds. Kelliem għall-Ministeru kien qal lil The Times illi mhux se jkun hemm inkjesta dwar l-użu tal-bullets tal-lastku waqt l-irvel fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi il-ġimgħa l-oħra. L-istess konferma saret illum il-Ministeru ta' Carmine Sulbonici ma' One News. Female lil dan l-istazzjon kelliem għall-Ministeru qal with the purpose to protect the lives of the law enforcement and civilian personnel as well as the well-being of the rioters themselves, control the situation and restore order. A limited number of battering rounds were used, preceded by several warning shots. L-użu tal-bullets tal-lastku kien ġie kritikat minn għaqdiet non-governattivi fosthom l-Organizzazzjoni tad-Drittijiet tal-Bniedem Integra kif ukoll mis-servizzi tar-refuġjati tal-Ġiżwiti. Il-każ kontra 23 immigrant, 6 mill-Mali, 2 mill-Gambja, 1 mill-Eritrea, 3 mill-Etjopja, 2 Niġerjani, Eġizzjan, 2 mill-Kosta tal-Lavorju, 1 mit-Togo u ieħor minn Sierra Leone se jkompli jinstema' fl-10 ta' Ottubru li ġej.